85 skola minn madwar Malta għawdex ġew premjati għal kisbit tagħhom biex iresqu l-itfal aktar viċin in-natura permezz tal-programm Dinja Waħda mmexxi mill-laqda BirdLife. Waqt iċ-ċerimonja, Charles Azzoppardi, il-kap tal-komunikazzjoni tal-Bank of Valletta, sostna kif dan huwa programm imprezzabbli hekk kif l-aktar mezz effiċjenti sabiex nikkombattu l-isfidi ambjentali huwa l-edukazzjoni. Fil-fatt intqal kif Dinja Waħda ilu għaddej ma' 27 sena u bekk il-persuni li ħadu sehem f'dan il-premju bħala studenti fl-imoddi issa jistgħu jkunu qed jieħdu sehem fih bħala għalliema. Il-President tal-BirdLife Daryl Grima sqar li fil-bidu ta' Dinja Waħda il-mira kienet li titwassal l-edukazzjoni fl-iskejjel qal li issa l-impenn ta' BirdLife huwa li tinbena relazzjoni bejn il-ġenerazzjoni ta' u n-natura. In-nies irrealizzaw l-importanza li jmorru fin-natura li jkollhom connection man-natura u għalhekk kien grazzi għad-Dinja Waħda li aħna trasformajnija illi nżidu il-kuntatt tan-nies man-natura għaliex hija importantissima għall-edukazzjoni tat-tfal, importantissima għall-ġenerazzjoni ġdida illi tapprezza n-natura. Stefania Papadopol, il-manager tal-edukazzjoni fih dan il-BirdLife, stqarret li dan il-programm iqajjem aktar għarfien ambjentali u ħeġġet lill-iskejjel biex jissieħbu f'Dinja Waħda Plus. It has more activities, it's yearly based, and it has specific targets, it's linked with the curriculum, and all activities they focus on action, hands-on activities to make an improvement on the school grounds. It's emotional because it makes children feel more and care more for nature, and it also brings knowledge.